Mill-bidu tas-sena sa nofs Novembru, spezzjonijiet regolari li wettqu uffiċjali tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi waslu biex ingħataw 286 multa ta' €150 il-waħda b'rabta ma' rimi tal-iskart b'mod illegali. B'kollox ingħataw aktar minn €42,000 f'multi f'diversi lokalitajiet madwar Malta. One News tkellem mal-manager fit-taqsima tal-infurzar tal-ERA Alexander Borch li spjega x-xenarji l-aktar komuni li affaċċjaw. Hemm 3 xenarjos li tikkontempla l-liġi fil-fatt. Għandek wan min joħroġ il-borża fil-ġurnata l-ħażina. L-iktar qed ngħidu meta suppost tinħareġ il-borża tal-organic jew tal-recycling u minflok joħorġu n-nies il-borża s-sewda. Dak fil-fatt jammonta għal madwar 40% ta' dawn il-multi. L-iktar każ komuni huwa meta n-nies ipoġġu iż-żibel tagħhom fl-art fil-bringing site. F'Ġunju li għadda, il-Ministeru, l-Awtorità għall-Ambjent u l-Waste Serve introduġew pieni aktar ħorox għal persuni li jiddisponu mill-iskart b'mod illegali. Infatti, ġew introdotti multi ta' €1,000 għal rimi ta' skart ta' kostruzzjoni inkluż ġebel. Matul is-sena li għaddiet l-ERA ħarġet 13 il-ordni ta' multi għal dawk li nqabdu jiddisponu minn skart goff li ma' multa hija ta' €3,000 u tista' titlaq sa massimu ta' €30,000. Ma dawn l-ordnijiet ikun hemm abbinati dak ngħidulhom daily fines, multi ta' kuljum. Iktar ma ħajdum hemmhekk iż-żibel, iktar ħataskala u ħatola l-multa. F'każijiet iktar serji jew jekk niddeċidu hekk nistgħu mbagħad nirrikorru wkoll għall-qorti.